Id-Deputat Nazzjonalista Awċi Joe Ellis qed jiggwadanja finanzjarjament mill-proġetti infrastrutturali li għaddejjin bħalissa fil-Gżira Awċija. Dan hekk kif Joe Ellis huwa d-direttur u shareholder tal-kumpanija Gozo Concrete Products li qed tissupplixxi materjali, speċjalment il-bricks biex jinbnew mill-ġdid dawn it-toroq fi proġetti li qed isir b'investiment mill-Gvern ta' 13 miljun euro. Dawn id-dettalji żvelathom il-Gazzetta Kulħadd li nnotat li mbagħad fil-Parlament Joe Ellis jikkritika dawn il-proġetti. Il-Gazzetta qalet li l-kumpanija ta' Ellis mhux imniżla bħala kuntrattur u lanqas subcontractor tal-proġett u bekk il-provvista ta' materjali qed issir bil-moħħbi. Sorsi li tkellmu mal-Gazzetta qalu li l-kumpanija ta' Ellis qed tissupplixxi l-bricks lil kontrattur ewlieni li kien dan tal-aħħar li rebaħ is-sejħa għall-offerti fil-proġett. Huwa mifhum li l-kumpanija ta' Ellis għandha dejn ma' diversi kuntratturi Awċin u qed taqta' l-kontijiet tagħha billi tpartat b'materjal li tipproduċi inkluż il-bricks. Skont is-sorsi tal-kulħadd, il-kumpanija ta' Ellis tat 50,000 briksa b'valur ta' 50,000 euro bil-bini ta' dawn iż-żewġ toroq arterjali fil-limiti ta' Insilem u Nadur. Il-kulħadd qalet kif dan ifisser li minħabba dawn l-interessi finanzjarji u kummerċjali tiegħu Ellis qed juża s-siġġu parlamentari biex jistaqsi, jattakka u possibilment jinfluwenza l-andament tal-proġett. Dan huwa ksur ta' etika sfaċċat li jqanqal id-dubji jekk it-tali privileġġ parlamentari u x'jintuża wkoll biex issir pressjoni fuq kuntratturi oħrajn Awċin ħalli jużaw il-materjal tal-kumpanija. Il-Gazzetta Kulħadd innotat kif fi żmien Gvern Nazzjonalista din il-kumpanija kienet ingħatat art kbira tal-Gvern bi prezz baxx biex timmanifattura il-materjal ta' kostruzzjoni.